Filwaqt li stqar li qed jifhem li s-sidien tar-ristoranti li għadhom magħluqin, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li flaqat li kellu magħhom dawn qalu li huma grati għall-għajnuna tal-Gvern. Il-diskussjonijiet li kellna mas-sidien tar-restaurants illi x'qed jgħidulna jgħidulna l-aħħar ma kienx għall-Gvern li tajtuna dan l-appoġġ tant b'saħħtu f'dawn l-aħħar xhur. Robert Abela qal dan f'intervista fuq l-istazzjon Laburista fi tmiem ġimgħa li matula ħarġu ċifri mill-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering li wieħed minn kull 5 ristoranti għalqu għal kollox f'din l-aħħar sena. Ir-ristoranti għadhom sal-ġurnata tal-lum ma nataw ebda indikazzjoni uffiċjali dwar meta u maħsub li jiftħu l-bibien biex jibdew jippjanaw. L-istess għal-qasam tal-isport organizzat fejn il-Prim Ministru għamel biss aċċent li jifhem is-sitwazzjoni tagħhom iżda naqas milli jagħti indikazzjonijiet dwar meta se jistgħu jissoktaw l-attivitajiet sportivi. Dwar il-governanza, Robert Abela qal li t-tibdiliet fil-ħatrit tal-ġudikatura saru bażla tal-Gvern u fl-ebda mument ma semma iċ-ċamati li qala Gvern Laburista minn diversi istituzzjonijiet f'dawn l-aħħar snin, ewlenija fosthom il-Kummissjoni Venezja tal-Kunsill tal-Ewropa. Strattant il-Prim Ministru baqa' siket ukoll dwar l-aħħar rapport tal-Kummissarju għall-Standards li sab li Ministru tiegħu uża fondi pubbliċi għal promozzjoni personali, iżda dedika parti sostanzjali mill-intervista ta' kważi sija b'attakki partiġjani kontra l-Partit Nazzjonalista saħansitra dwar affarijiet ta' 30 sena ilu.